الشمس يدي الجميل تا وجهك انت السبع الخلقين يسلموا لك الارض والسما كل في الهدوء بلا السين يا موليا نسك هاي علي شنت تالحيا السين ستا فيك الحنينة انت فوارة تا كل جيل في الاسم tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba llum il-ġimgħa, ma ninsewx dal-jum għażiż li jitfalna ħarsitna fuq Ġesu imsalla fuq il-kurċifiss. Hekk nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu u li minnu tibdew fih tintemm il-fidi tagħna mhux hekk. Ġesu msallab li kif kien isejjaħlu San George Preka il-ktieb il-kbejr, dak il-ktieb eżis ħuti li jallimna u jatina dak li jallimna, jiġifieri jallimna l-imħabba vera eżis ħuti. Ejjew għalhekk illum f'dan il-jum tant għażejż tal-ġimgħa hekk f'din l-Ewkaristija nitolbu l-Mulej biex jiftħilna qalbna għar-rigal li se jagħtina tal-kelma tiegħu u tal-ġisem u d-dem imqaddes tiegħu fl-Ewkaristija. Ħanieqfu trid fiskiet u lil-Mulej nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina mid-imbejn quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-ruħħuna Lorenz Balzan. Nitolbu. U Alla ħanejn li tista' kollox, minnek ġej lil fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkejl inħaffu biex niksbu l-wedit tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, jien żgur minnkom ħuti li jintom il-kol mimlija bit-tieba l-erf kollu, kapaċi twidbu lil xulxin. Imma jien għamilt il-qalb u ktibtilkom biex infakkarkom f'xi ħwejjeġ. Dan għamiltu bil-grazzja li tani Alla li nkun Ministru ta' Kristu Ġesu fost il-pagani, ikkonsagrat biex naħdem għall-Evanġelju ta' Alla u nagħmel mill-ġnus offerta mqaddsa mill-Ispirtu Santu u li toġob lil Alla. Għalhekk jien għandi biex nitkabbar fi Kristu Ġesu fis-servizz tiegħi għal Alla. Ma nissogra nsemmi xejn jekk mhux dak li jagħmel Kristu permezz tiegħi biex inwassal il-pagani għall-ubbidjenza bil-kelma u bl-emil, bil-qawwa tas-sinjali u l-mirakli, bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Hekk permezz tiegħi seħħ ix-xandir tal-Evanġelju ta' Kristu minn Ġerusalemm u l-inħawi ta' madwara sal-Ilirja. Ix-xewqa tiegħi hi li nxandar l-Evanġelju fejn qatt ma semma Kristu, sabiex ma nkunx bnejt fuq sisien li jkun qiegħed ħaddieħor, kif inhu miktub biex dawk li qatt ma kellhom l-aħbar jaraw u dawk li qatt ma semgħu bih jifhmuh. Il-kelma tal-Mulej.
Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. L-art kollha minn tarfa li ħorrat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Fajnejn il-ġnus wara il-ġustizzja tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sitt sejjaħlu u qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejn u bejn ruħu qal: issa sejjer nagħmel la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni immur nażaq ma niflaħx, nittallab, nistħi. Nafx nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħadd ieħor li jilqani għandu. U wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħti lil sidi? Staqsa l-ewwel wieħed. Midbar mill-żejt, wieġbu dak. Oħroġ il-karti tiegħek, qallu l-amministratur, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lill-ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħti? Miċkora qamħ, wieġbu. Qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. Wissit faħru lil dak l-amministratur ħażin talli ħadem b'rasu. Għaxu li din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb eżis ħuti jiena nemmen li kull bniedem huwa tajjeb għal xi ħaġa, u x'hekk, mhux kulħadd tajjeb għall istess ħaġa l-ħares kien hekk. Jiġifieri dak ngħidula l-mixed abilities, u x'hekk. Mena kull bniedem tajjeb għal xi ħaġa, għalhekk aħna aħwa ta' xulxin u ħadd mhu superjuri ta' ħadd. Kieku kulħadd kien tajjeb fl-istess ħaġa, kieku ma ngħixux, u x'hekk. Il-kulħadd il-bniedem taħ it-talenti tiegħu u minu bravu intellettualment ma jfissirx li aħjar minu bravu biex jagħmel xi xogħol tal-idejn. U x'hekk, għandna bżonnhom it-tnejn. Eżis ħuti. Però żgur li kull kemm aħna nħaddmu ħafna rasna fejn jidħlu l-flus. Nagħmlu ħilitna biex il-flus nimmaniġġjawhom tajjeb u biex il-flus kista jkun għandi 50 euro nipprova nagħmilha 60 jew 70 jew 100. Mhux hekk? Għax naħseb li kikolli farka iżjed ħanejx aħjar, m'hemmx inħażim daqshekk ta' mhix xi ħaġa ħażina din. Naħseb li l-qari tal-Vanġelu tal-lum għandu bżonn ftit ta' spjega għax nistgħu nifhmuh ħażin. Mela Ġesu jgħidilna parabbola u fl-aħħar tagħha nifhmu għaliex jgħidilna. Dejjem hekk meta jgħidilna parabbola
l-aħħar sentenza tkun ta' importanza kbira, jisa ċavetta li tifstħinna t-tifsira tal-parabola kollha. Mela l-parabola tikkonsisti f'wieħed sinjur li jkollu amministratur huwa manager u xek. U lil dan qabdu f'xi taħwejt biex niftehmu, f'xi taħwejt. Jaqbdu f'xi taħwejt u jgħidlu jgħidlu isma' jgħidlu illesti l-kartej għax ħankeċċejk mix-xogħol, ħankeċċejk. Pero dan ħaddem moħħu. Għalissa sewwa. Għalissa x'ħaj kaċċini sidi, insa nagħmel immur nażaq ma niflaħx, nittallab nisħi. Nafx nagħmel. Biex meta dan is-siti kaċċinej insib il-ħadd ieħor jħaddimni jew. U jibgħat wieħed għal dak li kellhom jagħtu lil sidu. Juża s-seta tiegħu ta' amministratur biex niftehmu ta' manager. U jibda jnaqsilhom dak li kellhom jagħtu. Min kellu jagħti 100 barmil żejt jgħidlu ikteb 50 u l-ieħor miċkola qam jgħidlu ikteb 80, eċċetera, eċċetera. U fl-aħħar is-sejt tiegħu ifaħħru lil dan l-amministratur il-manager dishonest li jagħmel ħafna żbalji, l-iżbalji tiegħu ma kienx f'dan li qed jgħidilna l-Evanġelju, hawnhekk kien qed jagħmel f'dak li kien fis-seta tiegħu li jagħmel. Kien dishonest għal xi ħaġa li għamel qabel li ma nafux x'inhi, jew inkella Ġesu ma jgħidilniex x'inhi, ma kienx fl-interess tagħna li jgħidilna għaliex kien se jitkeċċa mix-xogħol. Però jfaħħru għax ħaddem moħħu. Wara l-aħħar sentenza kemm tagħmel sens. Għaxu li id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U li id-dinja fejn jidħlu l-flus, min ifittex id-dinja u dak li toffri d-dinja u poġġihom qabel Alla, fejn jidħol il-ġid tad-dinja kemm ħaddi ma' rasu. Għaliex u li tiddawl aħna jiġifieri. Fejn jidħol l-affarijiet ta' Alla, donna mitluqejn u ma nużawx it-talenti lil mulej tagħna biex nersqu iktar lejn aħna u biex ngħinu lill-oħrajn jersqu lejn il-mulej iżjed dak li qed jgħidilna l-mulej. Ħafna drabi veru użis ħuti u xekk. Nuru ħafna interess f'dak li ta' din id-dinja, ma fejn jidħlu l-affarijiet tal-Alla, forsi nikkuntentaw ruħna bl-inqas u ma tantx nużaw rasna u nużaw moħħna biex għal ġid tagħna u għal ġid tal-oħrajn kif sa nressaq lil dak il-ħabib tiegħi l-umbijiet minn Alla, b'imħabba u b'rispett ta' kif sa ngħin il-nies tax-xogħol biex ifittxu lil mulej. Ħafna drabi Jeżus ħutej, donnu nidħlu f'dik il-mentalità, immur il-knisja jien, inħabbel moħħi jien, jisnej nipprova nimxi sewwa jien forsi, u daqshekk ma jimpurtanix iżjed. M'għandux ikun hekk Jeżus ħuti ta'. In-nisrani veru ma jistax jimxi hekk. Jeżus ħuti, dak li qed jgħidilna Ġesu. U li tid-dinja f'dak li huma l-affarijiet tad-dinja ma' minnu tal-qata tagħhom kemm iħaddmu moħħhom. Forsi aħna wkoll fejn jidħol il-ġid tad-dinja kemm inħaddmu warasna, biex il-ftit li jkollna nagħmluh fark iżjed jew il-ħafna li jkollna nagħmluh iżjed Jeżus ħutej. Għaliex fejn jidħlu l-affarijiet tal-Alla aħna kultant nikkuntentaw ruħna bl-inqas, bil-minimu, u ma nfittxux li ngħinu l-ħadd ieħor biex jiltaqa' mal-mulej u jikber fil-fidi tiegħu. Jeżus ħutej qegħdin ngħixu fi żmien li forsi t-tentazzjoni x-xitan jidħol fejn ta' hekk nidħlu fit-tentazzjoni li fil-Knisja qishom l-atturi, qisek qed tara dram fejn l-atturi prinċipali huma l-qassejs u forsi ma nafx, u forsi s-sisters u forsi l-isqof, u l-bqija il-lajċi huma qishom l-ispettaturi u xekk, dawk li jaraw biss. Alla ħares qatt ikollna din l-idea ta' Knisja, għax hija idea falsa għal kollox ta'. Aħna l-koll atturi li għandhom funzjoni differenti, mhux hekk, imma l-koll atturi Jeżus ħutej. Il-missjoni li nwasslu lil Ġesu fid-dinja tal-lum tmiss lilna l-koll, jiena bħala qassejs. U inti bħala miżżewweġ, jew mara tad-dar, jew imma l-koll kemm aħna għandna l-missjoni li nwasslu lil Ġesu. U li ta' bilħaq inħajjulu t-triq biex jasal għand il-bniedem tal-lum. Nitolbuh bil-qalb li nmur Jeżus ħutej biex iħeġġilna qalbna fejn tidħol
u x'hekk il-fidi tagħna iħeġġilna qalbna biex minn qalbna nagħmlu ħilitna biex lil Ġesu mhux biss infittxuh u nsiru nafuh u nħobbuh dejjem aktar aħna, imma f'qalbna jkollna xewqa kbira li dan it-teżor kbir, l-iktar ħaġa importanti, l-uniku teżor li ma jifridna ħattu xejn minnu laqqas il-mewt, mhux biss nożżuh aħna, għax inkunu verament din nqarqu bina nfusna nagħmlu hekk, imma nwasluh għand l-oħrajn u nwasluh lill-oħrajn. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Lill-Alla li ħalaqna biex ngħixu ferħana u rrid il-paċi tagħna, nitolbuh jagħtina li ngħaddu fis-sliem il-jiem kollha ta' ħajjitna billi ngħidu mulej mexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem flimkien. Għall-knejjes tal-Asja u tal-Afrika biex iżommu fihom l-entużjażmu tal-konverżjoni, l-umiltà tal-bidu u r-radikalità tal-martri tagħhom nitolbu mulej mexxi l-passi tagħna għal paċi u laqda bejn il-bnedmejn ta' kull razza, twemmejn u klassi soċjali, għal paċi fl-art imqazza, fl-Ukrajina, fis-Sudan u f'ħafna postijiet fejn hemm il-gwerer u l-firdiet nitolbu. Għal min bħal Kristu qiegħed isofri inġustizzja u disprezz biex isib il-qawwa li jpatti il-ħażen bit-tajjeb nitolbu mulej mexxi l-passi. Għal min tilef il-fidi biex isib il-komunità nisranija tagħna il-post fejn jiltaqa' mill-ġdid ma' Alla nitolbu. Jekk nhar ta' ġimgħa titkun il-ġurnata li titfanna l-ħarsa tagħna fuq is-salib ta' Ġesu, titkun il-ġurnata tagħna wkoll li tfakkarna u xek fid-dover tagħna lejn is-salib tal-bniedem. Kull bniedem għandu xi salib, però ngħaddu minn xi mumenti fil-ħajja fejn is-salib domnu jaffiġna u xek. U allura rridu niftakru eżis ħuti nitolbu l-ewwel nett għal dawk kutna li bħalissa għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, mument ta' dlam, xi mart mentali, xi depressjoni, xi firdiet fil-familja, eċċetera. Min huwa attentat biex jaqta' qalbu, l-ewwel nett nitolbu għalihom u narfu d-dover tagħna eżis ħuti kull wieħed u aħna minna li nuru l-imħabba Alla lil dawn ħutna eżis ħuti. Hija dover tagħna fuq hekk qed jiġġudikana l-mulej eżis ħuti. Nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil mulej nofrulu it-talba personali tagħna. U Alla li bħafna modi urejtna li maħabba li għandek lejna, ħatina l-qawwa li nataw għal xulxejn kif jingħata lina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u dunub tiegħi neħħili.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitla' quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, tajjeb u taġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażejs Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur mexxej u feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu għaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna filoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna filoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħħuna Lorenz Balzan. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk
b'Ġesu Kristu ibnek. B'Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Li Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif ritlina bil-missier, bil-ħidma tal-Ispirtu Santu li titajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
ħanejdulu grazzi bil-qalb l-Mulej Jeżus Ħuti għall-Ewkaristija, ekkun ħarsu nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Kabbar fina Mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġejt imwiet lil min jirċevihom bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nitolbu mod speċjali għal ħeġġa tal-fidej. Dik il-ħeġġa tal-fidej hekk li twassalna biex ikonna f'qalbna x-xewqa li nwasslu lil Ġesu. Inwassluh l-ewwel qabel kollox bħajjitna bil-mod kif ngħixu, ma meta hemm bżonn ukoll bi kliemna ma nibżgħux Jeżus Ħuti. Inkunu ta' xhier ta' Ġesu fid-dinja kif għamlet Marija bl-imħabba tagħha u meta fit-tix ta' Kana qaltilhom sentenza waħda biss: għamlu kull ma jgħidilkom hu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.